Fejnjon Osroberta Bela ħanibqaw partit nazjonalista nimbuttaw, nitkelmu, immexu u naraw illi kullħat iwieġeb ta' emilu. Għalix mux sewa u mux għacċettabli illi il-ħazin jirrenja u sewa jieġi arrestat. Ekstar il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek meta kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet li saret għoddim l-isptar Sanluqa fejn fakkar kif wara xarejn mid deċizjoni tal-qorti dwar il-kuntrat fraudolenti ta' tliet sptarijiet, il-Prem Ministru Roberta Bela għadu jkaxkar saqaħ. U għadu ma fetax kawza sabiex il-poplu juhlura l-miljoni l ister u. Roberta Bela! Flok jaqbes għal Martin Lawxin kollha qed jiddefendi l stewart li mhux Allura nipqaw intennu lajta tagħna. Li Robert Abela huwa dajef. Li Robert Abela huwa kompromess. Li Robert Abela huwa bezzieħ. Bernard Gregg saħa li Roberta Bela għandu verament kun il-Prem-Ministru tal-Poplu u mux tannis korrotti u kriminali. U għalek għandu jammel dmiru u ma jibqax dajjef u jiprofa jirredikola l-intelligenza tal-Poplu. Il-kap tal-Partit Nazjonalista appella l-Gvern sabiex jieħu kolazzjoni meħtieġa sabiex iġib lura kull ċenteżmu li jingħata lil Vajti f'dan il-ftehim korrott u fraudolenti. Għax il-flus li u huma flus tal-poplu Malti Wawċi u l-Gvern spiċċa uża flus il-poplu f'dan id-dil. U kompliċi għal dan is-serq hemm għal dar il-Gvern ta' Roberta Abela u Joseph Muscat. Robert Abela il-li il-miljuni l stuart meta diġa kien jaf li dan huwa kontrat korrott u fraudolenti u għalhekk huwa kompliċi f'dan is-serq. L-istess konferenza tal-aħbarijiet kienet indirizzata mid-Deputat Nazzjonalista Adrian Dalija illi fakkar kif wara xarejn li ħarġet is-sentenza tal orti li kundannat id dil li sar ma' il u Stewart, il-gvern id jiddefendi lill-frodisti u għadu ebda responsabilta għal dak li seħ. Ux ma' melġ dawn il-proċeduri, tal-li pratikament il-gvern, il-Prim-Ministru fi klimu stess, sammetta, meta għal-isma, tafx issa, wara li ġi dikjarat li din kienet l-gbar frodi, wara li ġi dikjarat il-poplu malti għawċi, in stara ħanqabbat l-Auditor ġenerali, biex jara il-flus li ħallas il-gvern fejmarru. Iġvriħat li l-gvern aqqas jaf fejn marru u ta' kien jgħat ħallas. Da' msbtariet tal-poplu. L-sbtariet ġibni jom l-ura. M-missa jonqos li jenġibu l-ura il-flejjes t ir il-responsabilta' u jittihdu l investigazzjonijiet u l-passi kriminali kolla u koll. Minnaħatijaw il-deputat nazjonalista Stephen Spiteri għalli dan il-kontrat fraudolenti ħalla d-dejn finanzjarju izdaw kol d-dejn fil-serviz ta' s ta' pajizna. Dan kif fil situazzjoni fil isptar Mater Day kul majmur edha tmur murallar. Kieku lum wara xar snin għanna s-Star Iħor berba mit rinovat, rinnovat, kieku dan il-piss fuq l-Star Mater Day ser jitnaqqas. Kik t-tobba t-għana jahdmu komdi. Il-pazjent jiet, f'aktar dinjeta, mux il-lum għandek swali. ċoħe għandek kantin, librerija, kuruturi, imbidlu f'swali, bid-dinjeta tal-pazjent, miex kif jixraq. Jew kella għandek in-nurses jahdmu f'ambjent, mux ta' dinjeta għal-jom stess kif għal Din is saga ta' tlett ija raġuni oħra l-2022 li ġej fjum il-ħaddim, sessi l-attività tal-massa li setiħu l-forma ta' protesta u l san sanluqa. Protesta l-fat li l-gvern ta' Roberta Bella abbanduna l-ħaddim.